Il-Partit Nazzjonalista permezz tal-medja tiegħu kompla jippersisti bil-gideb dwar it-tluq tal-Ambaxxata Amerikana minn Malta. Dan hekk kif fil-gazzetta Il-Mument tal-ħadd irrapportat li uffiċjal viċin tal-Ambaxxata Amerikana f'Malta qal il-Gazzetta Nazzjonalista li hemm possibilità li din l-ambaxxata tista' tagħlaq. Iżda mixejn għajr gidba mill-Gazzetta tal-Partit Nazzjonalista. Dan hekk kif kitba fuq il-medja soċjali, l-ambaxxata qalet li mhux se tagħlaq il-bibien tagħha. F'din l-istess kitba l-Ambaxxata Amerikana f'Malta appellat biex ma jitwemmnux l-allegazzjonijiet li bdew iduru. L-ambaxxata stqarret ukoll li se tkompli taħdem b'mod normali u bi kburija sabiex tibqa' tirrappreżenta lill-poplu Amerikan f'pajjiżna. Din l-allegazzjoni mxejna mill-ambaxxata kienet u għadet tiġi mbuttata mill-Partit Nazzjonalista. Fost oħrajn il-Partit Nazzjonalista ħareġ stqarrija firmata mid-deputat Beppe Fenekadami u s-Segretarju Internazzjonali u kandidat nazzjonalista Beppe Galja li esprimew il-preokkupazzjoni tagħhom li l-Gvern Amerikan skontom kellu l-intenzjoni li jagħlaq l-ambaxxata tiegħu f'Malta. Dak miktub f'din l-istqarrija minn Fenekadami u Galja kien miktub ukoll fl-artiklu tal-ħadd fuq Il-Mument. Is-sibt fl-istqarrija l-Partit Laburista nnotat l-għaqal tal-Gvern Laburista li ma waqax għan-nassa tal-għajdut u minflok irrikorra l-allarmizmu fuq il-medja soċjali kif għamel ħadd ieħor kompla jsegwi l-politika internazzjonali b'saħħetha ta' pajjiżna. Din ibbażata fuq id-dialogu, r-rispett u d-diplomazija taħt it-tmexxija tad-Deputat Prim Ministru Ian Borg. Il-Partit Laburista qal ukoll li huwa ta' dispjaċir għal pajjiżna li għandna oppożizzjoni li minflok taġixxi ta' gvern alternattiv b'serjetà tibqa' tieħu kull opportunità biex tattakka lil Malta u Għawdex.